f'Ottubru li ġej sa tasal l-ewwel teknoloġija tal-5G f'Malta. Dan wara l-Gvern u l-Kumpanija Huawei iffirmaw Memorandum of Understanding immirat biex isostni l-qasam ta' riċerka akademika fil-waqt li jindirizza ħjar sfidi dinija marbuta ma' sigurta pubblika proċessar ta' data u sistemi ta' ICT fost l-oħrajn. Din il-pjattaforma tal-5G f'Ottubru setkun użata bi prova sabiex iktar il-qudiem tkun tista' implementata kummerċjalment. F'diskors tal-okkazjoni, segretarju parlamentari Silvio Xkembri spiega kif dan il-ftejim se pruna l-innovazzjoni fil-qasam tal-ekonomija digitali. Fil-prezenza ta' dirigenti tal-kumpanija ċiniża, saha li Malta se tkun wieħed mill ewwel ftit pajjiżi li rikonoxxi l-aspett strategiku tat-teknoloġija wireless 5G bħala spunta l-applikazzjonijiet innovattivi, modelli ġodda ta' negozi u investimenti. F'kummenti li tal dan l-istazzjon, is segretarju parlamentari responsabbli mill-innovazzjoni spiega kol l-aspett edukattiv importanti f'dan il-ftejim firmat bejn Malta u l-Huawei. Però jekk eżempju nħarsu dan l partikolari, apparti il-kwissjoni tal 5G li s-set naraw u kif ħatibda t implementata u koll f'dan il-pajis bħala test opportunity, rajna li natu importanza kbira s-settur edukattiv. Fil-fat, et natu opportunita li xħakna u koll maħwawej sabiex u jkunu koll sponsors ta' numru ta' studenti li minn Malta jihdu għom koll ċajna fit-ċentru ta' Huawei u tu għom esperienz ta' 15 kors intensiv fuq laj-CT sabiex jesperienza so u koldi eh, l-opportunita unika l-kumpanija bħal Huawei t-istatati l-studenti malti intana. Minnaħat jgħu l-kap eżekutif ta' Huawei fl-Italja u li uħsib anke l-operat tal-kumpanija f-Malta għalli wara li kien firmat f-tejmi uħur uh, ma' pajizna issa t ħares l-qoddim li provaw il tal tal-5G f-pajizna. And now we come to second MOU, which focuses on 5G, how to use 5G to help and also develop the, this economy in Malta. I'm very pleased to do that. Wara li firmar ta' sa saret demonstrazzjoni bit teknologija tal tal-5G fuq trakka posta li għandu l-infrastruttura <inaudible> teknoloġika tal-5G.